Fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħajja li qed tkun iċċelebrata llum f'Malta u f'Għawdex, u f'isem il-Moviment Malti għad-Drittijiet, Protezzjoni u Żvilupp tat-Tarbija li se titwieled, nixtiequ nagħtukom merħba għaċ-ċelebrazzjoni tal-Jum il-Ħajja li qed isir illum fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Delegazzjoni tal-Moviment għadha kif għamlet żjara ta' kortesija lill-Eċċellenza tagħha Marie Louise Colleiro Preca, President ta' Malta, fil-Palazz tal-President il-Belt Valletta. L-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Joseph Gallia Kurmi se jmexxi l-quddiesa konċelebrata hawn fil-Katedral. Qabel l-offertorju, rappreżentanti ta' qdiet nazzjonali fil-Moviment Malti dwar it-tarbija li se titwieled li qed jieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni se jagħmlu t-talbiet tal-fidili. Koppji miż-żewġa li se jweldu tarbija se jagħmlu l-offerti tal-ħobs u l-inbit lill-Monsinjur Isqof waqt il-quddiesa. Wara tqarbin, il-koppja miż-żewġa li se jweldu tarbija se jagħtu ħajr lill-Alla li tagħhom it-tarbija. Immedjatament wara li tispiċċa din il-quddiesa ser issir manifestazzjoni favur il-ħajja umana fl-oratorju tal-Katedral ta' San Ġwan, fejn wara se jsiru messaġġi favur il-ħajja minn mistednin distinti kif jidhru fil-programm. Kulħadd huwa mistieden jidħol fl-oratorju tal-Katedral. Il-programm tistgħu taħduh magħkom meta tispiċċa l-quddiesa. Nirringrazzjaw lilkom ilkoll li qegħdin hawn preżenti kif ukoll lill-Baden Powell Scouts ta' Żebbuġ, Imtarfa, Ormi, Luqa, San Pawl il-Baħar, Baħrija u Mġar. Grazzi ħafna u nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja. Nqumu bil-wifqa u mill-kodba tal-kant nkantaw flimkien l-innu numru 6. Kif sa tindunaw hawnhekk m'hawnx kor li sa jkanta, aħna sa nkunu l-kor li nkantaw u nanimaw il-quddiesa flimkien. Nidħlu ferqana numru 6 fil-kodba tal-kant. Nidħlu ferħana fit-tempju tal-Mulej li stedinna biex faqda waħda ninġabru ħdej l-artal law sejħilna. U il-mulej u tal-alkol u il-fedej u ma nħalluħ fittu li jistenna. Nidħlu ferħana biex nejxu ma' Ġesu f'dawn il-momenti. La u tant ħabna li tana b'wirt etern is-sagramenti. U il-mulej Ġesu u tana l-koll u il-fedej u ma nħalluħ fittu li jistenna. Nidħlu ferħana sabiex niltaqgħu żgur ma' Kristus Sidna. Għax se jilqana la miegħu ma'qudin
il-koll ridna u il-mulej Ġesu u tana l-koll u il-fedej u ma nħalluħx fit-tul jistenna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Niċċelebraw illum jum il-ħajja f'din l-Ewkaristija flimkien aħna nġeddu l-impentana favur il-ħajja biex nipproteġu il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Aħna nafu li l-ħajja hija rigal ta' Alla li tajna biex nożżuha, biex inħarsuha, biex ngħinu lin-nies ukoll ikunu dejjem aktar ikollhom din il-kuxjenza favur il-ħajja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ogħla ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bil-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana, inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħinna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Fi żmien Ġosija ġietni l-kelma tal-mulej u qalli qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek, jien qedtek profeta fuq il-ġnus. Ħażem ġembejk, u għajdilhom kull ma nordnalek, la tibżax minnu, għax inkella nbeżżak jien qudiemu. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronz, kontra l-pajjiż kollu, kontra slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-assessin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jaħduha kontrik, imma ma jagħmlulek xejn, għax jien inkun miegħek oraklu tal-mulej biex neħilsek minnhom. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidlu flimkien fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken ma jkolli qatt għax ninfixel, għal ġustizzja tiegħek salvani
u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, int wet li tiġi dejjem salvani, għax blata u fortizza inta lija, Alla tiegħi, ħarisni minit il-ħażin, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti sidi, it-tama tiegħi, mulej inti l-fiduċja tiegħi sa minn żoliti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi int ħadditni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żoliti int għallintni u jien sissa għadni nxandar eġubijiet. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin, ħuti. Intom ħabirku għal doni ola, imma jien nurikom triq li tgħaddihom il-koll. Li kont nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli, bla ma kelli l-imħabba, kont inkun qisni strument tar-rami żarżar jew platti iċekċku. U kieku kelli d-don tal-profezija, u kont naf il-misteri kollha u l-erf kollu, kieku kelli l-fidi tiegħi sħiħa li nqanqal il-muntanji, imma ma kellix l-imħabba, jien ma kont inkun xejn. U kieku kelli naqsam ġidi kollu bil-karità u nagħti ġismi għal ħruq bla ma jkolli l-imħabba, xejn ma jkun jiswili ta' ġid. L-imħabba taf tixtabar u tħen. L-imħabba mhijiex għajjura, ma tintefax biha nnifisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha, xejn ma tinkorla, ma żommx f'qalba għad-deni, ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tgħadir, kollox temmen, kollox tittama u kollox tistapporti. L-imħabba ma tintem qatt. Jgħibu l-profeziji, jisktu l-ilsna u jgħib l-erf. Għalissa nafu biċċa u l-profezija tagħna inieqsa. Imma meta jfeċ dak li hu sabiħ, jgħib dak li hu nieqes. Meta kont tarbija, kont nitkellem ta' tarbija, inħoss ta' tarbija, naħseb ta' tarbija. Meta sirt raġel warrab dak kollu li hu ta' tarbija. Bħalissa naraw bħalli kieku f'mera, imċajpar, imma mbagħad naraw wiċċ imwiċċ. Issa naraf biċċa, imbagħad naraf bħalma jien magħruf issa. Issa hawn fidi, tama u mħabba. It-tlieta jibqu. Il-kbira fosthom hija l-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr il-Alla. Alleluja. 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 Il-mulej bagħatni nwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u nrott il-ħelsien lill-maħqurin. Alleluja, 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 alleluja.
Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lin-nies fis-sinagoga, din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimleħlewwa li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu: dan mhuwiex bin Ġuseppi. Iżdu qalilhom: żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju: tabib, fejjaq lilek innifsek. Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnawm għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. Iżda u żied jgħidilhom: tassew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa, ebda kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġew kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija, imma għand waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġinfejja ħlief Naaman ta' Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtela bil-korra. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt. Ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixħtuh minn hemm fuq għal isfel. Iżdu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej tifħilu lilek Kristu, talim tal-Evanġelju. Ftit ġranet ilu l-attenzjoni ta' ħafna nies fl-Ewropa kienet mitfuqa fuq il-ġrajja taqsim il-qalb fi Spanja fejn tifel żgħir Giulio Rosello spiċċa waqaf ħofra dejqa u fonda. Saru sforzi enormi biex ikunu jistgħu jaslu fejn kien it-tifel ħajjippruvaw isalvawh. U għal-ġranet sħaħ, mijiet ta' nies kienu involuti biex iħaffru tanil ħalli jaslu saħdeħ. Meta wara 13 ġurnata waslu, it-tifel sabuħ ma kien mejjed. Kienet ġrajja ta' niket, ta' dbatija li ma titfissirx għal-ġenituri tat-tifel u l-familja tiegħu. U għal tant nies li kienu qegħdin bil-ħerqa isegwu l-isforzi kbar biex tiġi salvata il-ħajja ta' dan it-tifel. Tolqtok f'din il-ġrajja kiefra, il-ħidma kbira li saret minn tant nies flimkien biex isalvaw ħajja umana. X'talima f'waqta għalina l-koll. Turina li l-ħajja umana hi imprezzabbli u għandna nagħmlu kull sforz biex inħarsuha u nsalvawha. Illum fjum il-ħajja qegħdin niddikjaraw il-kol flimkien li aħna favur il-ħajja u rridu nħarsu il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem dejjem. Il-kelma ta' Alla illum titkellem bożza fuq it-tarbija u l-ġuf. Irridu nipproteġu il-ħajja sa mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha, jiġifieri mill-bidu tagħha, u b'enfasi partikolari għal meta din il-ħajja il-aktar vulnerabbli u teħtieġ l-akbar protezzjoni. Nagħmel appell biex il-koll nieħdu impenn li l-protezzjoni tal-ħajja tkun prinċipju li nħaddnu mhux konvenjenza ta' żmien. U li Malta jkollha nies ta' sinsla li kapaċi jagħtu xhieda
ta' dan il-prinċipju. Il-protezzjoni tal-ħajja bħala prinċipju ma tintrabaċ ma' xi mandat li għad il-poplu. Biex niftehmu f'termini li l-lum kulħadd jifhem, jinkontra il-moħqrija tal-annimali bi prinċipju. Kieku l-poplu jagħti l-mandat biex l-annimali jinħaqru, jien xorta inkun kontra bisħieħ. Għax dan prinċipju li ma jiddependix minn mandat tal-poplu. Il-protezzjoni tal-ħajja umana anke meta għadha fit-tnissil hi kwestjoni ta' prinċipju. Kultant jingħad li pajjiżna qiegħed waħdu fil-protezzjoni tal-ħajja umana mit-tnissil. Dallilna mhux biss ma jġanix nistħu jew nisktu, imma jagħmel eżatt il-kontra. Jagħmilna kburin li għalina l-ħajja umana jekk għażiża u li nixtiequ l-aqwa żmien għat-tarbija meta da ma twilditx, ukoll meta da ftit ċelloli. Mhumiex il-kwantità ta' ċelloli li jiddeterminaw jekk hix ħajja umana jew le. Mad-difiża tal-ħajja tat-tarbija fil-ġuf jew barra l-ġuf, aħna rridu naħdmu għall-kultura favur il-ħajja f'kull waqt tal-ħajja tal-bniedem. Kull meta il-ħajja umani fil-periklu, lilna għandha ssibna maqudin biex nidefenduha. Jista' jkun li qiegħed xi ħadd f'nofs baħar, jissieled biex jgħix u qed jistenna min jgħinu biex ma jisparixxix. Jista' jkun min qiegħed f'periklu minħabba l-kundizzjonijiet li fihom jgħix. Jista' jkun li hemm min qiegħed f'riskju minħabba it-tniġġis tal-arja u l-qerda tal-ambjent. Jista' jkun min ikun ittentat biex jieħu droga u jitqarra għax tiġi ppreżentata lilu bħala oġġett ta' divertiment u tgawdija mingħajr konsegwenzi hekk imsejħa ta' rikreazzjoni. Jista' jkun min hu anzjan u marid u qed jibża li jitqies bħala persuna li għal-ilha żmien biex tgħix. Bħala bnedmin ta' prinċipju għandu jkollna zero tolerance għal kull teddida l-ħajja. Fil-waqt li nisqarru kemm hija għażiża l-ħajja, illum iridu wkoll insaħħu l-impentana biex ngħinu lil min qed ibati. Nsemmi partikolarment lin-nisa li jkollhom diffikultà rigward it-tqala tagħhom u li kultant jispiċċaw huma l-vittmi. Aħna rridu b'kull mod nagħtu sapport u l-għajnuna meħtieġa lil dawn in-nisa li l-biżijiet jintefgħu fuqhom u jitħallew waħedhom. Kull vittma tkun qed tokrob għall-għajnuna. Iridu naħdmu flimkien ħalli dawn in-nisa ma jsibux ruhom waħedhom u jsibu tassew l-appoġġ li jeħtieġu fi żmien diffiċli jkunu fih. Alla għalinna biex dejjem inħarsu l-ħajja għax hi don tiegħu. Għalhekk aħna nogħżu l-ħajja bl-imħabba. Imma wkoll min għadu ma rafx lil Alla jew ma jemminx fih jista' jifhem kemm il-ħajja prezzjuża u kemm il-ħarsien tal-ħajja m'għandux ikun tabu. Illum għandna nuru apprezzament u nitolbu għal dawk kollha li huma xhieda ta' impenn favur il-ħajja biex b'kuraġġ ikomplu jwasslu dan il-messaġġ li hu tant importanti għal żminijietna. San Pawl jgħidilna kif smajna fl-ittra l-Korintin li l-imħabba ma tifraħx bl-inġustizzja imma tifraħ bil-verità. Nagħmel appell mod partikolari l-influencers kollha biex dejjem nogħżu l-ħajja magħna u fid-diskussjonijiet kollha li jsiru inkunu dejjem man-naħa tal-verità, tal-ħajja, tal-vulnerabbli, ta' min jeħtieġ protezzjoni u kompassjoni.
Senu bil-wifqa flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam bejn l-wies kont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-santna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qamwa min-nwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tieżiż ejjew insejħu lil Alla is-Salvatur tagħna, inroddu ħajli l-ismu u nitolbuh jisma' it-talb tagħna. Mulej, il-ħajja umana hija don prezzjuż mogħti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun preservata u onorata fl-istadji kollha tagħha, mill-konċepiment sat-twelid, wara u sal-mewt. Nitolbu. Mulej, il-bniedem umoni b'dinjità għax maħluq minnek bħala ġbija tiegħek. Żejjen it-tarbija fil-ġuf tal-om bid-doni tal-Ispirtu tiegħek biex tħobbok u tħobb lill-oħrajn. Ejna tiffjorixxi u tilħaq il-milja tagħha ħatikber, tiżviluppa u tkabbar u tuża l-kapaċit tagħha għal ġid veru tagħha stess u tal-oħrajn. Nitolbu. Natuk ħajr, missier, għal grazzja kbira li tajt lil ħafna ġenituri Maltin u Għawċin li jkunu miegħek fit-tnissil tat-tarbija li jogħġbok tagħtihom. Nitolbu. Mulej, sedda u kabbar il-ħajja umana fil-ġuf ta' kullhom. Iqaf magħha fi ħtiġijietha kollha. Ħarisha minn kull ħsara u tiġrib. U wassala bil-grazzja kbira tiegħek sat-twelid. Nitolbu. Mulej, iqaf mal-istaff mediku kollu sabiex fil-prattika u d-dedikazzjoni tagħhom iħarsu dejjem id-dinjità tal-persuna umana. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Ismek kbir Mulej, kbar huma l-emejjel tiegħek, birek nitolbok in-nisa l-Malti, birek kull ħajja umana li jogħġbok issawwar magħna l-Maltin. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Mulej, għati id-den lill-mexxejja Maltin biex jaħdmu u jkunu dejjem favur il-ħajja f'artna u lin minna. Nitolbuk. Ismana nitolbuk Mulej.
Ilqa' Mulej dawn it-talbiet tagħna li aħna ressaqna quddiemek u għamel li aħna nħobbu l-ħajja mhux biss bil-kliem iżda bl-emil u bid-deċiżjonijiet kollha tagħna. Fi Kristu Sidna. Ismana nitolbuk Mulej. Fit-tiba tiegħek Missier Qaddis, isma' it-talb tagħna u għammel li f'qalbna ikonna dejjem dak l-ispirtu tiegħek ħalli nożżu l-ħajja bl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Issa tnejn minna sejrin jippreżentaw lil Monsignor Isqof l-offerti ta' ħobsu ta' imbit, ninaqdu magħhom f'din l-offerta billi inkantaw l-innu numru 12, Inti imbirek o Mulej. Inti imbirek o Mulej, Alla u sit tal-ħolqien kollu, fiti u bitek tajtna l-ħobs, frott tal-artu xogħol il-bniedem, dan il-ħobs li lek nofruh f'ġisem ibnek vittma tfuh. Inti imbirek o Mulej, Alla u sit tal-ħolqien kollu, fiti u bitek tajt l-inbit, frott id-diljaw xogħol il-bniedem, hawn quddiemek inresquh f'dem ta' Kristu xorb. Itolbuħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqal Mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ism għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mħazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek Mulej aħna l-qaddejja tiegħek qedna l-offerti tagħna. Fiħnina tiegħek il-qaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżżu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna u wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek Missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek mill-ġej fis-sem il-Mulej, Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu
għax bibnek Ġesu Kristu sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti il-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mitlu ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek, biċċa kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejli fiħinata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi radlek il-ħajr birek ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tlub glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajn offrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minn offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Appostu u l-Martir Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet il-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabittieba ittalbu x-xewqat ta' din il-familja li jintiritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ulidek kollu kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sef tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fl-ismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun it-tridien kif fis-sema iktar fl-ard. Obsta ta' kull jum matina l-lum, aħfrinna bidri, ma naħfru minnu ħati għalina, taħanix fi tiġri, iżda l-isna mid-denik.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u laqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf tal-Alla. Neħħid nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-safri, ngħid biss kelma waħda ruħi tkun Sabiex nipparteċipaw il-koll fil-proċessjoni ta' tqarbin, mill-kodba tal-kant inkantaw l-innu numru 25, Sibt Teżor. Mulejant min immur, klim il-ħajja jinsab fik. Inti bis fuq din l-art, jew fiskit tas-smewiet, mulej tiegħi Salvatur. Darba falqa sibt teżor li ma jintemx biżmien bil-mewt. Kull ma għandi nbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewwa dat-teżor. Ġesu sit il-ħolqien ma jonqosni xejn mulej, ħlif li nara u nemmen li ħajti fidejk u fis-saltna tas-smewiet. Darba falqa sibt teżor li ma jintemx biżmien bil-mewt. Kull ma għandi nbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewwa dat-teżor.
Nitolbu. Mulej int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għammen nitolbuk li jibdil lajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nakkompanjaw il-Monsignor Isqof lejn is-Sagristija billi nsellmu l-Madonna l-innu numru 28 ġejt qudiemek nitlob. Ġejt qudiemek nitlob b'qalbi kollha tama fik f'dan il-jum tant sabiħ imħabt irrid natik flimkien. Ħarstek kollha ħlewa titfa' fuq id-dawl ħanin ta' Ġesu ħu ħsibi int kun ommi tul is-snin. Grazie.